tal-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji kif ukoll l-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem il-Malta Employers Association. U għaldaqstant illum, kif għadni kif spjegajt, ser inkunu qegħdin inħabbru dan l-ewwel pakkett ta' miżuri li se jkun intis biex jipproteġi f'dan il-mument il-likwidità ta' dawn in-negozji, il-likwidità immedjata tan-negozji li mbagħad tissarraf fil-protezzjoni tal-impjiegi tal-ħaddiema Maltin u Għawċin. Dawn l-inċentivi, dan il-pakkett ta' għajnuniet, aktar mill-inċentivi għajnuniet f'dan il-mument partikolari li ninsabu fih, se jkun qiegħed jingħata fost oħrajn lill-industriji l-aktar effettwati bis-sitwazzjoni li għaddejjin minnha. Ewlenin it-turiżmu u l-ospitalità, is-settur tar-rikreazzjoni, it-trasport kif ukoll ċertu industriji fil-manifattura. Għaldaqstant, b'effett immedjat qegħdin inħabbru posponiment tal-ħlas tal-kontijiet li jiġu dovuti fix-xahar ta' Marzu u April ta' din is-sena tat-taxxi li ser inkun qiegħed insemmi. It-taxxa provviżorja, il-value added tax, taxxa jiġifieri fuq il-valur misjud, is-social security contributions, jiġifieri l-kontribuzzjoni tal-ħlas tal-bolla u t-taxxa tal-impjegati, dan se jkun jgħott kemm għal min iħaddem kif ukoll għas-self-employed, u nenfasizza li se jkun jgħott ukoll għas-self-employed, se nkunu qegħdin ukoll inniedu skema sabiex min investa f'sistemi ta' teleworking, jiġifieri f'sistemi fejn inti tista' taħdem mid-dar, nagħtu rifużjonijiet tal-ispejjeż illi ħallas min iħaddem biex se tinvesta f'dawn l-iskemi, hawnhekk insellem lill-Kamra tal-Kummerċ tad-diskussjonijiet validi li kellna magħhom kif ukoll tal-reazzjonijiet tagħhom u tal-mod responsabbli li l-Kamra tal-Kummerċ u assoċjazzjonijiet oħra ta' min iħaddem kif ukoll l-assoċjazzjoni li tirrappreżenta lill-lukandira u lir-ristoranti tal-kontribut validu li qed jagħtu fid-diskussjonijiet u tal-mod responsabbli li bih qegħdin iġibu ruħhom fiċ-ċirkostanzi tal-mument. Se nkunu qegħdin ukoll bħala gvern naċċelleraw il-pagamenti li huma dovuti min-naħa tal-gvern biex nagħti eżempju wieħed sempliċi rifużjoni tal-ħlas tat-taxxa fuq il-valur miżjud, wieħed mill-pagamenti fost diversi oħrajn illi jiġu dovuti mill-gvern lill-industrija minn żmien għal żmien se nkunu qegħdin naċċelleraw ġifieri naġlu dawk il-pagamenti sabiex inkomplu nipproteġu l-likwidità tal-kumpaniji tagħna. Domanda li naturalment se tqum hija meta dawn il-kontijiet li bħalissa huma dovuti għal Marzu u April meta se jiġu dovuti. Id-data mhijiex se tiġi mħabbra illum għaliex se nkunu qed nevalwaw iċ-ċirkostanzi kif se jiżviluppaw rigward is-sitwazzjoni preżenti u d-data meta l-ħlas ta' dan il-kontijiet se tiġi dovuta, ġifieri meta l-kontijiet se jiġu dovuti, titħabbar aktar il quddiem skont iċ-ċirkostanzi, però bħala prinċipju qed ngħidu illi l-ħlas jiġi mbagħad dovut b'mod gradwali, ġifieri il-negozji tagħna mhux se jsibu l-impatt fuqhom f'daqqa waħda u wieħed ikun jista' jasal għal dik id-data wara li nkomplu nagħmlu engagement f'diskussjonijiet u naslu għal data mbagħad skont iċ-ċirkostanzi kif jiżviluppaw. Dawn huma miżuri b'saħħithom, miżuri li se jkollhom impatt pożittiv ħafna fuq il-pożizzjoni tan-negozji tagħna, tal-industrija tagħna biex dejjem nissalvagwardjaw l-għan ewlieni huwa li nissalvagwardjaw l-impjiegi u ma jkollniex telf tal-impjiegi tal-Maltin u l-Għawċin. Dan nistgħu nagħmluh mhumiex miżuri faċli biex tagħmilhom imma nistgħu nagħmluhom għax għandna ekonomija tal-pajjiż li hija waħda reżiljenti. Finanzi tal-pajjiż illi huma fis-sod fuq kollox għaliex bħala gvern konna bil-għaqal u ħsibna għall-ġurnata tal-lum. Narrattiva li għednija tul is-snin, il-ġurnata li dejjem ħsibna liha issa waslet u qiegħda magħna. U għalhekk illi bħala gvern aħna preparati u qegħdin f'pożizzjoni li llum inniedu dan is-sett ta' inċentivi, dan is-sett ta' miżuri biex intaffu d-batija tan-negozji tagħna, tal-industrija tagħna, mhuwiex l-uniku pakkett li ser inkunu qegħdin inniedu, però huwa pakkett li bħala prinċipju se jimxi wkoll fuq il-miżuri li ħabbarna dwar is-saħħa pubblika. Ġifieri se nkunu qed inqisu s-sitwazzjoni tal-ekonomija sija b'sija ġurnata b'ġurnata u nniedu miżuri skont il-bżonn ta' kif ikunu qegħdin jiżviluppaw iċ-ċirkostanzi. Fl-istess waqt nappella jew nagħmel messaġġ ċar li bħala gvern ma nistgħux nagħtu an open check, a blank check. Jiġifieri kulħadd irid jerfa' parti mis-sagrifiċċju, kulħadd irid jerfa' parti mill-peace kemm min iħaddem
kemm min jaħdem jiġifieri l-impjegati kif ukoll il-gvern. U din hija s-sens ta' responsabilità u s-sens ta' burden sharing ta' din is-sitwazzjoni diffiċli illi mhux qiegħda biss Malta fiha ma qiegħda fiha l-bqija tad-dinja wkoll fejn kulħadd irid jerfa' parti mill-pis. U għalhekk hemmhekk ukoll nappella għar-responsabilità, nappella wkoll biex insegwu d-direttivi tal-awtoritajiet tas-saħħa tagħna. Jiġifieri ma ninjorawx id-direttivi u ngħidu ma mmorrux għax-xogħol jekk l-awtoritajiet tas-saħħa jgħidulna morru għax-xogħol. Dejjem nimxu mad-direttivi tal-awtoritajiet tas-saħħa pubblika għaliex kulħadd fl-aħħar mill-aħħar irid jiġbed ħabel wieħed biex noħorġu minn din is-sitwazzjoni kemm jista' jkun malajr. Nappella mill-ġdid tal-kalma li ma hemm l-ebda lok ta' paniku għandna sitwazzjoni kompletament taħt kontroll, nappella lek għat-tranquillità wkoll u għall-kuraġġ. U għall-kuraġġ lill-industrija tagħna, lin-negozji tagħna fuq kollox lill-poplu tagħna b'mod ġenerali illi jibqa' kuraġġuż kif inhu għandna sitwazzjoni li nerġa' ntenni hija taħt kontroll l-awtoritajiet tas-saħħa li jafu x'qegħdin jagħmlu awtoritajiet mediċi illi nerġa' nsellmilhom kif għamilt f'kull ġurnata u nibqa' nsellmilhom tal-ħidma kbira illi qegħdin jagħmlu verament qegħdin jagħmlu lil pajjiż gburi ta' kemm huma preparati għal kull eventwalità. Nerġa' nirringrazzjahom flimkien ma' kull min qed jikkollabora biex noħorġu minn din iċ-ċirkostanza kemm jista' jkun malajr u nħares il qudiem biex flimkien nibqgħu naħdmu b'mod kollettiv biex kemm jista' jkun malajr nimxu l qudiem noħorġu minn din iċ-ċirkostanza u nkomplu għaddejjin bil-ħajja normali tagħna. Nirringrazzjakom. Profs? Naħseb għaddaqs illum min prova iċekken it-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna jew is-surplus ta' pajjiżna mhux se jkollu jirrevedi dak il-kummenti li għamel. Huwa minnu li dan se jkollu effett fuq it-tkabbir ekonomiku ma' parti kbira tal-pajjiżi tad-dinja, jekk taqax f'riċessjoni jew le wieħed għad irid jara, però żgur illi se jkollu ixellef it-tkabbir ekonomiku f'ħafna pajjiżi. Altru ikollok tkabbir ta' 2% għaliex id-diċeriji min jgħidlek 1%, min jgħidlek 2%, il-waqa f'dak li huwa tkabbir. Li interessana huwa li aħna qed nibdew fost l-ogħla rata u allura kull li nneħħu minnu xorta pajjiżna jibqa' brata b'saħħitha illi tkompli tiggarantixxi x-xogħol. Is-surplus kull min qal x'inhu jagħmel hemm u kumment ieħor sa naraw għal xiex is-surplus. Is-surplus huwa tiġmieħ illi inti għal xi sara nista' jinqala. U issa qegħdin fih, fis-sens illi sa nużaw is-surplus biex nikkreaw nistgħu ngħidulu mini budget. Din hija waħda mill-ewwel esperjenzi ta' pajjiżna żgur fl-aħħar 7 snin illi bejn budget u ieħor il-gvern se jirrevedi billi ikun jassisti l-ekonomija ħalli jissalvagwardja x-xogħol. Fost l-ewwel importanti hija li meta jkollok it-telf, speċjalment għall-lukandi u industri u attività ekonomika relatata mat-turiżmu, għandek it-telf tal-bejħ, inti allura l-iktar li tara ta' pis huma l-kontijiet. U l-ikbar kontijiet huma tal-bolla, sew tal-employer u sew il-parti tal-impjegati, il-taxxa, il-VAT ukoll, ġifieri dawn huma tfisser likwidità. U għandek l-imax tal-banek. Il-bieraħ kellna meeting mal-assoċjazzjoni tal-banek, weduna li se jagħmlu minn kollox biex jgħinu ikomplu iżommu l-likwidità tal-kumpaniji. Ittihom in-nifs għal dak xahrejn, 3, 4 jiddependi skont iċ-ċirkostanzi kif jiżvolġu. Hemm parti oħra dik hija l-likwidità tal-banek li tirrikjedi garanziji. Dal-garanziji jista' jagħtihom ir-regolatur u da qed nistennew nhar it-tnejn u tlieta fejn se jkollna meeting tal-Eurogroup u tal-Ecofin biex naraw flimkien il-membri stati x'sa nagħmlu dwar regolamenti jew inkella jistgħu jiġu mill-gvern jew mill-Bank ta' Żvilupp. Jiġifieri dawn il-garanziji biex dittiżar SME, self-employed, oħrajn li jkunu qegħdin iħallsu mhux biss limax imma wkoll id-djun
u l-overdrafts, dan għandhom in-nifs biex ma jkunu iktar deferment ta' dawk il-pagamenti. Dan huwa sa jkun boost qawwi. Biss il-bolla sew tal-employer tal-employee tiġi 1/5 għaliex tiġi 20%, ġifieri 1/5 tal-pagi, pagi salari. Dan ħanix insemmu t-taxxi u laqas qegħdin insemmu l-VAT, sa tagħti nifs. Dan huwa l-bidu. Aħna għandna f'moħħna pakkett illi jaqbes il-100 miljun euro f'dak li huwa budget. Biss għandek l-ispejjeż fuq is-saħħa li issa qed jammontaw bejn 11 u 15 miljun, kieri ta' sodot, maskri, gowns u affarijiet oħra. Aħna se nagħtu dak kollu li hemm bżonn lid-Dipartiment tas-Saħħa u l-care workers u dak kollha li qegħdin jgħinu f'dan il-kamp, kull bżonn f'dak li huwa budgetarju biex is-saħħa tkun l-ewwel u qabel kollox. Magħha mbagħad hemm il-qudiem irridu naraw dwar l-impjegati li sissa hija ċara għall-perjodu tal-bidu dwar il-lif li għal-issa qed jagħmilha l-employer, però aħna se nkomplu nimmonitorjaw is-sitwazzjoni biex naraw il-pakkett, it-tieni pakkett li jkollna bżonn biex naraw xi skemi wieħed ikun jista' jara. Fuq kollox qegħdin naraw illi l-ekonomija tkompli miexja hija importanti illi l-Gvern qiegħed hemmhekk u kull membru tal-Unjoni Ewropea tajna kelma li d-darba dan l-attakk li huwa temporanju u x'inhu jekk hux xahar, xahrejn, 3 jew 4 jew 5 huwa temporanju. Rridu naraw li l-ekonomija tirpilja u tkompli miexja bir-ritmu li kien hemm qabel. Dan huwa l-oġġettiv tagħna u tal-Gvern li jiena nappartjeni miegħu. Grazzi, Prof. Silvio. Grazzi, Profs, grazzi Prim, permettili biex nibda billi nirringrazzjak ukoll lilek Prim Ministru li għalkemm ukoll nistgħu naqblu li kellek bidu ta' sfidi kbar, imma naħseb is-sens ta' kalmizza, is-sens ta' deċiżjonijiet li qed tieħu ta' serħan il-moħħ qiegħda turi fik leadership ta' vera naħseb il-poplu Malti u l-azzjenti il-koll qegħdin japprezzaw speċjalment f'mumenti bħal dawn. Wara 7 snin li fihom il-pajjiż irnexxielu jirdoppja l-ekonomija tiegħu, issa qed insibu sfida kbira qudiemna. U kif diġà semma qabel, we are in this all together. U għalhekk l-appell tagħna li din hija sfida li kulħadd irid ukoll jerfa' biċċa. Però din hija sfida li qegħdin naffrontawha b'sidirna minn quddiem għaliex kif diġà semma fil-passat konna bil-għaqal u għalhekk issa qegħdin iktar preparati minn qatt qabel li nistgħu nitrula. Grazzi għal galbu li mexxa bih dan il-Gvern u dan il-pajjiż fis-snin li għaddew, il-finanzi tagħna tal-pajjiż huma fl-aħjar stat li qatt kienu fl-istorja ta' pajjiżna. Il-familji tagħna għandhom l-ogħla ammont ta' tfaddil u assi finanzjarji li qatt kellhom. In-negozji tagħna tant marru tajjeb li għandhom lanqas rata ta' dejn li qatt kellna. Mhux xajta meta ngħidilkom li l-banek bl-ammont ta' likwidità li għandhom qed jirnexxielhom mhux qed jirnexxielhom iselfu iktar minn 6 euro minn kull 10 euro li għandhom depositati. F'dan il-kuntest għalhekk forsi ikun hemm min jgħidilna li l-Gvern m'għandux intervjeni ekonomikament u li n-negozji gawdew ħafna f'dawn l-aħħar snin u għalhekk jistgħu jagħmlu l-bidliet neċessarji huma, fosthom eżempju bħalma jagħmlu jinnegozjaw mal-banek. U għalhekk jistgħu jkomplu għaddejjin. Bħala Gvern aħna ma naqblu assolutament xejn ma' dan ir-raġunament. Bħalma fis-snin li għaddew konna hemm biex ngħinu lin-negozju u nagħtuhom nifs biex jikbru bir-rata li kibru bija, issa aktar minn qatt qabel ser isibu ta' spalla f'dan il-Gvern. U b'dan il-ħsieb li bdejna fil-fatt inniedu miżuri wkoll bla preċedent fl-istorja ta' pajjiżna, kif fil-fatt ħabbarna llum li l-intrapriżi li jkunu effettwati mit-tixrid tal-COVID-19 se nkunu qed nipposponulhom kull pagament dovut ta' taxxa lill-Gvern għal dawn ix-xahrejn.
Ġifieri minn flok kif ġi spjegat tgħaddi il-bolla li s-soltu tħallas tiegħek kif kol tal-impjegat, di tkun qed iżomma biex tkun tista' taħdem biha. Azjendi ħajkun l-istess mod fejn jidħol vet, l-istess mod fejn jidħol id-dħul fuq l-income tax. Ejja nifhmu ftit din xi tfisser. Ejja u xtaqt nagħti ftit figuri ħalli wieħed ikun jista' jifhem il-portata wkoll ta' din miżura. Ejja naqbdu kumpanija li tħallas 100,000 euro fix-xahar f'pagi. Mela din qabel kienet tgħaddi l-gvern 10,000 euro fix-xahar f'bolla f'isima u kienet tiġbor 10,000 oħra f'bolla fuq il-ħaddiem tagħha. Kienet tiġbor ukoll mal-15,000 euro fit-dħul f'isem taxxa fuq id-dħul f'isem il-ħaddiema. Għax-xahrejn li ġejjin dawn il-35,000 euro ser iżommhom biex tkun tista' taħdem f'termini ta' likwidità. Jiġifieri aktar minn terz tal-pagi ħatkun qegħdin jibqgħu mod temporanju għalissa għandhom sabiex ikunu jistgħu jaħdmu bihom. Ejja ngħidu eżempju fl-istess ħin li dil-kumpanija tbieħ 250,000 euro f'servizzi. Bi 18% VAT fuq dak l-ammont hemmhekk qed ngħidu 45,000 euro oħra li din il-kumpanija tkun tista' taħdem bihom. F'dan iż-żmien ukoll ngħidu eżempju dil-kumpanija kellha 50,000 euro dħul. Dan ifisser li fuq dak id-dħul kellha kważi 18,000 euro li se jinżammu għalissa għand il-kumpanija flok jingħaddu għand il-gvern. Ġifieri biex niġbdu kollox, qed ngħidu li dawn l-ammonti li issa din l-azzjenda tista' tutilizzhom f'termini ta' likwidità u mhux tgħaddihom il-gvern fuq perjodu ta' xahrejn biss, kumpanija li għandha 100,000 euro pagi fix-xahar ħajkollu 20,000 euro f'bolla, 15,000 taxxa dħul fuq il-ħaddiema, 45,000 euro vet u 18,000 euro f'taxxa fuq il-liħ tagħha. Kollox kważi 100,000 euro f'likwidità f'xahrejn li kumpanija tkun tista' taħdem bihom. Dan ifisser li s-salari kollha tal-ħaddiema ikunu koperti f'termini ta' likwidità. U għalhekk din l-azzjenda għandha sserħan il-moħħ li ma tix toqgħod taħseb u tinkwieta bil-flus li tagħti il-gvern għaliex ma jkollix flus li tħallas il-ħaddiema. U għalhekk il-messaġġ tagħna li dawn huma l-ewwel mill-miżuri, setta miżuri li ħankun qegħdin inħabbru, però l-messaġġ tagħna li m'hemmx għalfejn jitkeċċew il-ħaddiema għaliex dal-gvern ħajkun qed tkompli jkun ta' spalla għalihom. Semmejna wkoll miżuri oħrajn, bażikament dawn il-miżuri li ħankun qed nagħmlu jista' nagħtu self lill-kumpaniji bimax ta' 0% għal l-istess kumpaniji. U għalhekk tistgħu tapprezzaw il-kobor u s-saħħa ta' din il-miżura u forsi dak li jkun jistgħu jistaqsu ma' kif il-gvern jista' jaffordja li jagħmel dan, propri kif kienet jgħid il-Prim Ministru Profs qabli, nistgħu nagħmlu dan għaliex dik hija risposta ta' fejn qed tkun qed imur is-surplus u l-aqal tal-gvern. Dawk li kienu qegħdin jistaqsu fejn hu s-surplus ħanuruh f'mumenti bħal dawn. Kieku ma kenniex laqal, kieku qegħdin f'sitwazzjoni ta' dejn bħalma konna snin ta' qabel, kieku maħniex f'pożizzjoni komda li llum niġu qudiemkom quddiem in-negozju li nserħulhom rashom li ngħidulhom li l-gvern qiegħed hemm ta' spalla għalikom. Da però ma jfissirx li aħna rridu nkunu responsabbli issa f'dan il-mument u naqbdu berb u bla doċċ. Il-fatt li konna bil-aqal fil-passat qed juri u jagħti il-frott meħtieġ illum. U b'responsabilità ngħid li naffordjaw dawn il-miżuri għaliex konna bil-aqal. Semmejna wkoll miżura oħra li ħadd tkun ittejn il-dawk li investew fuq apparat ta' teleworking. Di mhux ħatkun l-unika miżura, din l-iskema hija skema fejn dawk l-azzjenti li meta affaċċati b'din l-isfida daħlu dejjem fil-but u investew flok reknu dawk il-flus, aħna se nkun qed ngħinuhom. Ħankun qed ngħinuhom billi nirrifandu lura 45% tal-ispiża tal-apparat li huma xtraw biex kunu jistgħu jagħmlu teleworking sa massimu ta' 500 euro għal kull kontratt ta' kull persuna u massimu ta' 4,000 għal kull azzjenda. U hawnhekk nixtieq nirringrazzja nerġa' l-Kamra tal-Kummerċ għal l-għajnuna tagħhom f'din l-iskema. Bħalma qed naffrontaw l-isfida medika ta' kull ġurnata, li ġurnata b'ġurnata
qed inħabbru miżuri maħsuba wara l-oħra, nassigurakom li se naffrontaw l-isfida ekonomika. Għandna l-aqwa nies biex nagħmlu dan, nies li għenu l-ekonomija tagħna tirdoppja fis-snin li għaddew u se nkomplu noħorġu b'miżuri li issa wkoll jindirizzaw problemi oħra marbutin mad-domanda kif ukoll problemi oħra marbutin ma' nuqqas ta' bejħ. Qabel din l-isfida u nagħlaq fuq dal-punt, aħna konna nbassru li nkunu l-ekonomija l-aktar b'saħħitha din is-sena fl-Ewropa. Fil-ġimgħat li ġejjin, fl-imkien mal-qbija tal-Kabinett tal-Prim Ministru se nkun qed naħdem ukoll biex id-bassir jibqa' validu minkejja din l-isfida. Fl-imkien ser naslu, maqudin fl-imkien min ħaddem, min jaħdem u l-Gvern nistgħu nirbħu u ħankunu qegħdin nirbħu din l-isfida. Grazzi. Prime Minister, we have the Malta Doctors Unions calling for immediate lockdown for 3 weeks. And after today's 5 cases were announced, more and more people are calling for a lockdown. What is your opinion on this? Diġa weġib din id-domanda diversi drabi, sal-lum qatt ma għandna ebda parir. Anzi, il-parir tal-awtoritajiet tas-saħħa pubblika tagħna huma li ma mmorrux għal-lockdown. Il-bieraħ kelli l-okkażjoni segwejt dak li spjega Dr. Chris Barbara li huwa l-espert fil-materja li minn hawnhekk insellimlu għal-ħidma kbira tiegħu flimkien mat-tim tiegħu li ta' raġunijiet sempliċi għal xiex m'għandux ikun hemm lockdown fil-mument. Jekk qed ngħidu lockdown li huwa ħabs ġewwa d-dar, huwa house arrest. Kunu ċari dan huwa house arrest li jfisser li n-nies jistgħu joħorġu biex jixtru l-ikel, il-mediċina u jridu jibqgħu jissakru ġewwa d-dar tagħhom. Nagħmluh għal-ġimgħa, għal ġimagħtejn, għal 3 ġimgħat, għal 4 ġimgħat, għal 8 ġimgħat u dan huwa li spjega Dr. Barbara l-bieraħ għal aħna meta nafu fejn se jippikja l-virus. U dawn huma d-domandi li forsi tkun miżura populista li għall-Gvern hija l-ħfef soluzzjoni jgħid kulħadd ġewwa d-daru. Però tkun miżura li hija perikoluża. U għaliex ħadna miżuri li huma drastiċi u ħadnihom fil-mument opportun? Ħadna diversi miżuri drastiċi fosthom kellna kritika li qed nagħmlu l-kwarantina l-14-il ġurnata mill-pajjiżi tad-dinja kollha, ġej minn fejn ġej. Mid-dinja kollha qed nagħmlu miżura ta' 14-il ġurnata kwarantina li kellna kritika dwar għax konna ibsin wisq. Imma qed nagħmlu dak il-miżuri biex ma naslux għal din il-miżura l-aktar estrema illi konna nsakru n-nies ġewwa darhom li se tkun tfisser dbatija kbira, inkonvenjent kbir għal poplu Malti u Awċi. Jekk l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna jgħidulna li hemm bżonn dik il-miżura, naslu għal dik il-miżura. Illum qed jgħidulna mhux talli hemm bżonn talli huwa skonsiljat illi mmorru għal dik il-miżura f'dan il-moment. U għal daqstant il-parir tiegħi huwa, anzi il-mod kif aħna bħala gvern se nimxu huwa li nsegwu l-pariri li jgħiduna l-awtoritajiet dwar is-saħħa pubblika, niddiskutu magħhom, nisimgħu minnhom jekk ikun hemm bżonn li dik il-miżura tiġi implementata. Nagħmluha sal-lum il-mod kif irnexxilna nikkontjenu ir-rata ta' infezzjoni f'pajjiżna, in-numri jitkellmu waħedhom. Juri illi l-mod kif qegħdin nimxu ma' dak li jgħidulna l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna huwa wieħed korrett, nibqgħu nimxu b'dan il-mod u naħseb illi jekk nimxu b'dan il-mod responsabbli, inkunu qegħdin nagħmlu l-aqwa miżuri li huma meħtieġa f'dan il-mument partikolari. Prim Ministru, ħankompli fuq li qalet il-kollega tiegħi. Ġifieri inti qed tgħid li dak li qed tipproponi l-Assoċjazzjoni Medika ma jagħmilx sens, dawn ilhom jgħidulek li hemm bżonn li ssir lockdown, issir kwarantina mandatorja anka residenti. Barra minn hekk, forsi tista' tgħidilna llum iċ-ċifri tan-nies li qegħdin fi kwarantina bħalissa, il-beraħ talbuhomlok u ma kellekx forsi tista' tihomna llum, kemm minnhom huma turisti u kemm minnhom huma Maltin. U tal-aħħar il-biraħ fost l-oħrajn għawdex niżlu 4 coaches mimlijin Ġermaniżi. Illum hawnhekk anke l-belt stess rajna diversi turisti, ma tkunx taf naturalment meta ġew, imma rajna koppja għadha kemm tasal issa bil-baga li poġġiet bil-qiegħda tieħu kafe. X'infurzar qed isir biex ikun assigurat li dan il-virus ma jkomplix jinferx meta wieħed jiftakar il-virus ġie minn barra. Iċ-ċifri kif spjega d-Deputat Prim Ministru l-bieraħ se jkunu qed jirrilaxxjawhom mid-Dipartiment tas-Saħħa u huma naturalment disponibbli għal kulħadd. Nerġa' nagħmel dan l-appell. Din id-domanda hija intiża biex tieħu lill-poplu lejn allarmiżmu żejjed. Ejja nimxu mal-pariri li jagħtuna l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna, hemm sistema ta' checks fl-ajruport tagħna, jiġifieri inti u dieħel lejn Malta fejn kulħadd kien qed jiġi screened,
Illum il-miżura żdiedet b'mod u maniera. Ir-realtà x'inhija llum on the ground. Illi ħadd mhu se jiġi lejn Malta għal vaganza meta jaf li għandu 14-il ġurnata kwarantina. Ġifieri jagħmel sens li xi ħadd se jiġi għal ġimgħa vaganza f'Malta meta jaf li minn xejn jasal l-airport. Irid imur jiġri ġol lukanda u joqgħod imsakkar ġo kamra l-lukanda. Qed isiru il-bieraħ l-ewwel ġurnata fejn kienet qed issir is-sorveljanza tal-kwarantina mandatorja mill-pulizija tagħna saru 20 ċekk, jiġifieri fl-ewwel sigħat minn bdiet issir is-sorveljanza saru 20 ċekk u f'kull ċekk li saret kulħadd kienet jobdi il-kwarantina mandatorja u kulħadd minn suppost kien bi kwarantina mandatorja insab illi kien ġo l-kamra tiegħu fil-lukanda jew ġo r-residenza tiegħu. Jiġifieri da żgur anke jekk inti utiela fil-ferry għal Għawdex u kollet isir thermal scanning, da żgur li qegħdin nagħmlu l-miżuri kollha biex nipproteġu is-saħħa tal-pubbliku li qed jiġu indikati lilna mill-awtoritajiet tas-saħħa. Jiġifieri jiena ma niċċensurax però ħan indirizza d-domanda illi biex nindirizza. Jekk forsi inti bħala ġurnalista li tirrappreżenta lil Partit Nazzjonalista u allura l-Partit Nazzjonalista tivirmet bl-ebda mod nikkritika lilek għax qed tagħmel xogħolok b'mod mill-aktar tajjeb. Jekk il-mira target illi qegħdin issemmu intom huwa li jkollna 0 cases f'Malta, ngħidlek li huwa impossibbli. Ħanitlaq minn dak il-punt tatlu. Inkun qed iwieħed xi ħaġa li naf li ma tistax tiġi mwettqa. Anke jekk insakru il-gżira Dawra Tont, jekk insakru l-ajru tal-Knisja tal-pajjiż, jekk insakru l-gżira, jekk insakru l-ajru tal-pajjiż u jekk insakru l-aċċess mill-baħar ukoll bil-konsegwenzi kollha li dak iġib miegħu, ir-rata mhijiex se tkun 0 għaliex huwa impossibbli, maħniex differenti minn kull pajjiż ieħor fid-dinja. U r-rata tas-suċċess u l-mira ta' suċċess li irrid ikollu pajjiżna fil-kontroll ta' dan il-virus. Spjegaħ, nerġa' nagħmel referenza għal dak li spjega Dr. Chris Barbara l-bieraħ. Numru ta' infezzjonijiet se jkollna bil-fors maħniex differenti mill-pija tad-dinja. Is-sigriet tas-suċċess se jkun li il-pik ta' dawk il-każijiet ma jitlax f'daqqa. Xiġifieri, inti se jkollok il-każijiet li jkollok imbagħad f'mument minnhom se jitilgħu il fuq. Hekk jaħdem it-tixrid ta' dan il-virus bħal ħafna viruses oħra. Inti bħala pajjiż tkun ippreparat biex il-każijiet ma jitlawlekx il fuq bis-saħħa sabiex inti l-awtoritajiet tas-saħħa u l-faċilitajiet mediċi jkunu jistgħu jleħqu mal-każijiet. Jiġifieri, jekk għandu jkollna l-argument biex nagħti eżempju wieħed mit-każ f'pajjiżna ta' pazjenti illi huma infettati bil-coronavirus. Jista' jkollok mit-każ li jaħbatlek f'ġimgħa waħda. Jew jista' jkollok mit-każ li jiġi mxerred fuq medda ta' 4 jew 5 ġimgħat. U għal dik għat-tieni mira li qed immorru aħna li l-każijiet li se jkollna f'pajjiżna jirnexxielna inxerduhom fuq medda ta' żmien biex il-medical facilities li għandna fil-pajjiż ikunu jistgħu ilaħqu tajjeb ma' dawk il-każijiet. Inżid ukoll illi mill-każijiet rapportati sa issa kellna każ minnhom illi ta' mara li fieqet fi żmien qasir ħafna reġgħet intbagħtet id-dar tagħha, il-pazjenti l-oħrajn kollha huma fi stat ta' saħħa tajjeb jinsabu fl-isptar biex jinżammu f'iżolament aktar milli għaliex għandhom xi sintomi ta' tbatija għax m'għandhomx kollha ċekkjajt jinsabu fi stat ta' saħħa tajjeb u għalhekk nerġa' nappella mhux mument li nippolitiċizzaw is-sitwazzjoni, mhux mument li noħolqu allarmiżmu u paniku żejjed. Jiena f'din is-sitwazzjoni qed nipprova nkun saqajja mal-art bl-aktar mod possibbli. Minix qed nuri attitudni ta' indifferenza, anzi naf li ħadna miżuri fil-rigward tas-saħħa pubblika fejn impattajna l-ekonomija b'mod negattiv. Ma kienitx xi ħaġa li ħadd pjaċir illi nagħmel li xarej fil-kariga l-inqas ħaġa li xtaqt nagħmel nagħti miżuri biex nimpatta t-turiżmu b'mod negattiv ħafna u l-ekonomija ta' pajjiżna. Ma ħadna dawk il-miżuri kollha illi mhux ħassejna li kienu meħtieġa li ingħatajna l-parir li kienu meħtieġa u ħadnihom mill-ewwel dawk il-miżuri. Imma ma nistgħux immorru lil minn dawk li jgħidulna l-awtoritajiet tas-saħħa, ninjoraw dak li jgħidulna l-awtoritajiet tas-saħħa. Il-parir konsistenti inkluż dak li qed jagħtini d-Deputat Prim Ministru huwa li l-miżuri nagħmluhom b'mod gradwali skont in-numri u skont iċ-ċirkostanzi li jkollna fil-pajjiż u għaldaqstant ejja nkunu flimkien illi naqblu li din hija the correct way forward, hija the way forward illi sa issa tatna ir-riżultati li xtaqna, tatna l-kontroll illi huwa meħtieġ, tatna kontroll sħiħ tas-sitwazzjoni, l-awtoritajiet mediċi qed ilaħqu b'mod tajjeb ħafna mas-sitwazzjoni, preparati għal kull eventwalità, anke jekk in-numri jiżdiedu,
u naħseb illi għandna nkomplu mixjin b'dan il-mod. Prim Ministru, forsi tista' tagħtu iktar assigurazzjoni li qed isiru spot checks, iktar forsi tistgħu anke tħabbru iktar in-numri hemm barra fil-midja soċjali qed hemm ħafna domandi dwar dan. Nixtieq ukoll minn hawnhekk nifraħlek għad-deċiżjoni li ħadd li le ma ssirx lockdown hija purament bir-rispett kollu lejn kulħadd ġurnata kieku saret lockdown fil-pajjiż għaliex kieku ġara lockdown kif kien hemm min issuġġerixxa li jsir tliet ġimgħat ilu kieku llum aħna qegħdin f'sitwazzjoni ħafnar minħabba li dak li kienet qiegħda tgħid Merkel ġol Ġermanja li 70% tal-Ġermaniżi se jiġu infettati wis probabbli kien jiġu infettati f'Malta għax inkun eżatt f'nofs il-maltempata. Minn hawnhekk ukoll ma nistax ma nifraħlekx għad-deċiżjonijiet li qed tieħu fl-interess nazzjonali. Grazzi. Grazzi Brian, spot checks qed isiru għadhom qed isiru se jibqgħu isiru se nagħtu aktar informazzjoni dwar in-numri, però nerġa' nagħmel appell hawnhekk għall-poplu, għall-pubbliku. Aħna għandna numru tajjeb ta' pulizija fil-korp tal-pulizija tagħna, biss però ir-realtà turik li huwa impossibbli li jissorveljaw dar fejn suppost qed issir il-kwarantina mandatorja. Se jsiru l-aqwa sforzi biex isiru l-spot checks fuq kull min huwa soġġett għal kwarantina mandatorja, però fl-aħħar mill-aħħar din iktar milli kwistjoni ta' sorveljanza biss hija kwistjoni ta' kooperazzjoni mill-pubbliku kollu tagħna. Qegħdin insibu ħafna kooperazzjoni jkun hemm episodji fejn ukoll xi ħadd jista' jħoss li jieħu l-affarijiet b'mod ħafif, mhux il-mument li nieħdu l-affarijiet b'mod leġġer, b'mod ħafif qisu mhux xejn. Min huwa soġġett tal-kwarantina mandatorja irid josserva, jien nagħmel appell anzi lil minnek anke min siefer ġie minn barra l-pajjiż f'dawn l-aħħar 14-il ġurnata u mhuwiex soġġett tal-kwarantina mandatorja, ġifieri mhuwiex obbligat li jkun fi kwarantina. Is-suġġeriment tagħna, s-suġġeriment ukoll li qegħdin irresqu l quddiem l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna huwa li minkejja li l-liġi ma tobbligakx toqgħod fi kwarantina, inti tagħmel perjodu ta' kwarantina għal dawk l-14-il ġurnata minn mindu inti tkun ġejt lura minn barra minn Malta. Dan huwa appell illi nagħmlu b'mod responsabbli għalkemm m'hemmx obbligu legali, nemmen li huwa appell li qed isir mill-awtoritajiet tagħna, mill-awtoritajiet tas-saħħa li għandu jiġi segwit ma hemm xejn aktar prezzjuż mis-saħħa tal-poplu Malti Wawċi. Dan huwa messaġġ illi nibqa' ntennieh u għalhekk ejja ħalli flimkien b'mod responsabbli u mod responsabbli jfisser li jekk jien għandi sistema ta' immunità b'saħħitha u jien m'għandix underlying condition u allura forsi l-inqas wieħed soġġett x'qed nagħti eżempju illi jaqbadni il-coronavirus, il-COVID-19. Dan ma jfisser xejn għaliex il-fatt li jien jaqbadni u jgħaddili nfakru li 80% ta' dawk effettwati se jgħaddilhom mingħajr aqqas biss ikollhom bżonn illi jmorru l-isptar, ġifieri se jgħaddilek bi ftit sintomi. Imma dan ma jfisser xejn għaliex jien nista' ninfetta lil xi ħadd li għandu sistema immunitarja aktar batuta jew li għandu mart ieħor, u allura nista' nkun ta' ħsara għal dik il-persuna. U għalhekk ma rridux naħsbu biss fit-termini ta' jien, imma rridu naħsbu fit-termini ta' aħna. Aħna huwa il-poplu Malti Wawċi, dan mhux il-mument egoiżmu. Il-moment tal-egoizmu żgur li mhuwiex dan, jien ma nistax naħseb fija, rrid naħseb fija, imma rrid naħseb forsi b'mod aktar importanti f'ħadd ieħor, f'min qiegħed madwarna. Prim Ministru, minn nhar f'Għawdex issa m'hemmx każijiet ta' coronavirus. Minn nhar it-tnejn l-isptar ta' Għawdex mhux se jkun qed jaċċetta każijiet għajr għal dawk li jkunu urġenti jew tal-onkoloġija. Jiġifieri l-isptar ta' Għawdex qiegħed taħt peace b'żero każijiet. X'ħajġri meta jkun hemm 18 jew 20? Qegħdin nagħmlu l-arranġamenti kollha li huma meħtieġa sabiex l-isptar. Se jkun hemm żewġ fażijiet. L-isptar ta' Għawdex l-istrateġija se tkun illi jekk ikun hemm każijiet mela, s'issa għandna xorti kif se ħabbar il-Ministru Clint Camilleri aktar kmieni illi m'għandniex każi ta' infezzjoni f'Għawdex. U qegħdin isiru l-prekawzjonijiet qabel ma wieħed jirkeb fil-ferry fiċ-ċirkewwa jsir it-thermal scanning, jekk minkejja t-thermal scanning xorta jkollna każijiet f'Għawdex, il-testing jiet isir f'Għawdex ukoll hemm ċentru fejn qed isir it-testing f'Għawdex jekk jirriżulta każ pożittiv se jinġib lejn Malta jekk in-numri se jiżdiedu, nittamawlu ma jiżdiedux in-numri, ukoll se jkollna l-faċilità biex ikun jista' jsir it-trattament hemmhekk. Kif qed naħsbu li qed ngħidu li qed naħsbu għal kull eventwalità, inkluż f'Għawdex. Qed isiru diskussjonijiet ukoll min-naħa ta' procurement sabiex ikollna aktar spazji ta' sodot, qed naħdmu mhux qed ngħid qed naħdmu bil-binar, qed naħdmu binar bil-lejl, is-sibt, il-ħadd u qed naħsbu għal kull eventwalità mill-inqas ħaġa għall-ikel, għas-servizz ta' proviżjonijiet mediċi, ta' apparat ta' testijiet, għall-maskli,
għal kollox. Qegħdin naħsbu għal kull eventwalità u f'dawk f'ċirkostanzi bħal dawn jiena nimxi bil-prinċipju li jaħseb fil-ħażin ħalli tajjeb ma jonqosx. U naħseb dan huwa l-prinċipju, mhux naħseb huwa l-prinċipju li bħala gvern qegħdin nimxu, anke meta ħarisna lejn esperjenzi ta' pajjiżi barranin, aħna tinħarsu lejn ġara f'kull pajjiż ieħor fl-Ewropa u lil mill-Ewropa. U qegħdin nagħmlu mekkaniżmu illi nilqgħu għaċ-ċirkostanza li ġrat f'kull pajjiż. Inħarsu naturalment lejn l-Italja, għax l-Italja hija pajjiż li huwa viċin tagħna huwa ġar tagħna huwa pajjiż fejn il-virus laqat b'mod b'mod drastiku ħafna. It-Taljani ma kellhomx ix-xorti li kellna aħna illi setgħu iħarsu lejn esperjenza tax-ġara f'pajjiżi oħra, aħna għandna dik ix-xorti li nistgħu nħarsu lejn sitwazzjoni fl-Italja, l-Iżvezja, l-Iżvizzera, Spanja, Franza, l-Ingilterra wkoll, ġifieri tinħarsu lejn pajjiżi mill-quta Danimarka, tinħarsu lejn pajjiżi forsi l-aktar mill-quta u naraw illi noħolqu mekkaniżmi ta' salvagwardja biex kemm jista' jkun nevitaw dejjem li dik il-peak titlalna bis-saħħa. Jekk nevitaw. Skużi? Is-servizzi mediċi li huma l-aktar essenzjali se jibqgħu jiġu provduti. Naturalment wieħed f'dan il-mument qed jipprioritizza. Ġifieri is-sitwazzjoni fil-mument tkun waħda ta' priorità. Meta inti tasal f'sitwazzjoni li tittamel priorità, rridu nissiguraw ukoll illi ma noħolqux dbatija. U allura l-way forward ukoll f'dak is-sens se tkun li ma noħolqux dbatija lil pazjenti tagħna iktar milli hemm bżonn. Nista' niżgurak illi dak kollu li huwa meħtieġ mill-aspett ta' proviżjon ta' servizz mediku il-poplu la Malti u sqanqas il-poplu Għawġ li intant għandi għall-qalbi mhux se jiġi mċaħħad mill-kura li għandu bżonn. Prim Ministru, tul is-snin kien hemm ħafna mistaqsew fejn hu surplus. Issa kemm kien importanti s-surplus għal dawn miżuri ħabbart illum u qegħdin tismgħu li jiswew il-gvern. Ekku diġà tkellem il-prof Xikluna. Li kieku ma kellniex is-surplus kien ikun faċli illi inħabbru l-miżuri restrittivi li ħabbarna sal-bieraħ. Sal-bieraħ aħna tkellimna dwar miżuri restrittivi fuq travel mill-Italja, mbagħad estendejni għal 4 pajjiżi oħra u issa qed nagħmlu l-kwarantina mandatorja għal travel bil-pajjiżi kollha, restrinġejna l-vjaġġar bil-baħar għal kummerċ, għal prodotti ta' ikel u mediċinali. Daw kollha miżuri li stajna nagħmluhom mingħajr kellna ma kenniex is-surplus u konna xorta waħda rridu nagħmluhom. Imma mbagħad se jqum it-tieni punt huwa illi diġà feċċ illi fil-moment li inti timponi dawk il-miżuri, it-turiżmu sfuma fix-xejn. Dik hija r-realtà. In-numri niżlu ħafna, tista' noħorġu barra llum u taraw in-numri kif niżlu waħedhom u n-numri mistennija ikomplu jinżlu għax kif għadt aktar qabel ħadd mhu se jiġi Malta biex joqgħod imsakkar fil-kamra tal-lukanda tiegħu. Mela hemmhekk se jkollok l-impatt fuq l-industrija tat-turiżmu, l-impatt fuq industri oħrajn. U llum bekk illi nedejna dan il-pakkett ta' miżuri illi se jkun qed jilqa' għall-impatt ekonomiku. Mingħajr dak is-surplus ma kienx ikun possibbli li nniedu dawn il-miżuri u konna ngħidu lill-poplu issa il-prijorità hija s-saħħa imma mis-saħħa l qudiem mbagħad irid jara kulħadd iridu jaraw in-negozji, iridu jaraw il-ħaddiema, iridu jaraw l-impjegati x'se jagħmlu. Bis-saħħa ta' dak is-surplus, bis-saħħa tal-għaqal li kellu dan il-gvern f'dawn l-aħħar 7 snin, maħniex qed ngħidu hekk. Qed ngħidu l-impatt ekonomiku inevitabbli, tinkun fatwali, l-impatt ekonomiku inevitabbli, però il-finanzi tal-pajjiż qegħdin se jippermettulna illi nilqgħu biex dak l-impatt intaffuh bl-aktar mod possibbli. U għal xiex ma rridux li jintilfu l-impjiegi aħna. L-ewwel nett għaliex inħobbu lil ħaddiem, għaliex għandna ruħ soċjali u gvern ta' ruħ soċjalista. Però fuq kollox għaliex il-viżjoni ta' dan il-gvern hija li mal-mument li noħorġu mis-sitwazzjoni tal-lum u għalhekk għamilna miżuri li huma riġidi fejn tidħol is-saħħa biex noħorġu kemm jista' jkun malajr. Fil-mument li noħorġu minn dan il-mument, aħna rridu nerġgħu naħarbu fit-tkabbir ekonomiku, irridu naħarbu fit-tkabbir tal-industrija tagħna, fit-tkabbir tat-turiżmu u nerġgħu niġu lura għal sitwazzjoni ta' business as usual kemm jista' jkun malajr u nkomplu nsaħħu l-pagi tal-poplu tagħna. Bekk dan huwa l-mod kif isiru l-affarijiet, dik hija l-viżjoni li għandna bħala gvern. Everyone seems to be in agreement that local transmission of the virus is inevitable. Can you just explain the rationale behind not calling for a lockdown as a preemptive measure to kind of stem the spread? And the second question,
We're seeing a lot of people queuing outside of banks. Has there been a spike in withdrawals, and are there any fears of a potential bank run? Tista' terġa' tirrepeti l-aħħar domanda, Jacob, ma segwejtek sew. We're seeing a lot of people queuing outside of banks. Has there been a spike in withdrawals, and are there any fears of a potential bank run? Ħalli wieġbek għall-ewwel domanda. L-ewwel domanda hija diġà weġibta darba, darbtej, 3 darbiet u se nibqa' inweġibha. Għaliex l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika mhumiex qed jagħtuna l-parir illi total lockdown se twassal għal ċirkostanza li qed issemmi inti. Il-parir mediku u ma nistgħux aħna bħala gvern ninjoraw il-parir li qed jagħtuna l-awtoritajiet tas-saħħa u li f'dan il-mument, u nitkellem f'dan il-mument għax ma nistax nitkellem fuq se jiġri għada. Mhuwiex indikat meta wieħed iqis in-numri li għandna f'pajjiżna, l-istatistika li għandna f'pajjiżna u l-mod kif ipprogressa il-virus b'mod kontenut f'pajjiżna li wieħed imur għal miżura estrema ta' lockdown. Partikolarment meta wieħed ma jafx għalkemm fil-mument li ngħidu li hemm lockdown għalkemm se ndumu. U dik hija domanda li wieħed irid iwieġeb meta il-Medical Association qed issemmi ġimagħtejn 3 ġimgħat. Abbażi ta' xiex qed tgħid ġimagħtejn u 3 ġimgħat. U jiena nħares u nimxi ħafna u għandi fiduċja sħiħa fil-pariri li qed tagħtina is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, Dr. Charmaine Gawċi, Dr. Chris Barbara, nimxi ħafna mal-pariri li jagħtuna huma għaliex ma rridx u ma nixtieqx illi ndaħlu lill-poplu tagħna fid-dbatija lilin aktar milli hemm bżonn. U jrid jifhem il-poplu illi lockdown se jkun ifisser dbatija kbira se jkun ifisser ħabs ġewwa djar. Se jkun ifisser illi ma tistax inti toħroġ barra ħlief biex tixtri l-ikel, tixtri l-mediċina u tidħol tiġri lura d-dar, se tkun tfisser sitwazzjoni li qatt ma rajna bħala f'dan il-pajjiż. Jiġifieri min qed isemmi dis-sitwazzjoni ta' lockdown b'mod qisu xejn mhu xejn, din se tkun tfisser miżura li ma nixtieqx inkun jien li nħabbarha ħlief ċirkostanza li tkun verament estrema. Għaliex id-dbatija li toħloq din il-miżura se tkun ikbar, ħafna ikbar mill-impatt tal-virus innifsu. U għalhekk l-appell huwa li jekk niġu bżonn għal din il-miżura, iva nagħmluha. Nagħmluha ma jekk tiġi meħtieġa u qed nagħmlu minn kollox biex ma naslux f'dak il-mument. Minn kollox u li hemm bżonn irid isir biex ma naslux f'dak il-mument. Jekk naslu f'sitwazzjoni u nittama li ma naslux f'sitwazzjoni illi dik il-miżura tiġi meħtieġa mal-mument li s-Sovrintendenza tas-Saħħa Pubblika jgħidulna issa l-miżura li jmiss hija dik. Allura nimplementaw dik il-miżura biex nipproteġu is-saħħa tal-poplu Malti u għawċi kollu. Rigward it-tieni domanda tiegħek illi kien hemm il-cash withdrawals, qed semmejt li kien hemm cash withdrawals iktar minn normali jiena hawnhekk nerġa' nappella għal kalma l-banek tagħna kienu għadhom u se jibqgħu jaħdmu b'mod normali għalhekk m'hemmx lok tal-alarm. Dena l-istess kif ġara fis-sitwazzjoni ta' xiri ma nistax nifhem għal xiex kulħadd mar jixtri kwantitajiet kbar ta' toilet paper jew kwantitajiet kbar ta' ikel. Affarijiet illi mhumiex meħtieġa għaliex stocks ta' ikel, ta' xorb, ta' proviżjonijiet mediċi, stocks b'mod ġenerali se jkollna jiena sal-bieraħ stess sal-bieraħ tlula. Anka jien personalment qed niltaqa' ma' min iġorr il-merkanzija lejn Malta, minn pajjiżi barra minn Malta lejn Malta biex niżguraw li merkanzija, ikel, mediċini, il-komoditajiet kollha, l-bżonnijiet kollha tal-pajjiż jibqgħu hawnhekk b'mod normali. Waħda mir-raġunijiet li ma nixtieqx li jkun hemm lockdown. Għaliex jekk ikun hemm lockdown kulħadd se joqgħod ġewwa d-dar u jien minn fejn semmexxih il-pajjiż, semmexxih minn ġewwa d-dar intom minn fejn se tagħmlu xogħolkom. Ġifieri irridu naraw is-sitwazzjoni kollha. Fl-assjem tagħhom ma mmurrux għal miżuri stringenti li f'dan il-mument l-awtoritajiet qed jgħidulna li mhumiex meħtieġa. Żewġ mistoqsijiet jekk ma jimpurtax. Il-gvern qed jistenna li jirreġistra deficit din is-sena u t-tieni ħaġa ħabbartu inċentivi għall-kumpaniji. X'inċentivi ħajkun hemm għall-ħaddiema li ħajkollhom jaħdmu reduced hours jew ma jidħlux għax-xogħol f'daw il-ġimgħatej 3 ġimgħat? Aħna għal-kadna dan huwa l-ewwel parti tal-dan. Aħna qegħdin nallokaw budget adegwat u sa nimxu fuq il-prinċipju fejn bħalma qal Prim Ministru il-burden tiġi shared fuq 3, fuq min jimpjega, fuq il-gvern u ftit ukoll mill-impjegat innifsu. Ġifieri rridu naraw ċirkostanza waħda kull kumpanija separatament, se jkun hemm unit fil-Malta Enterprise li se jkun għandu il-capacity mhux biss li jwieġeb għal mistoqsijiet, imma li jkun qiegħed jagħti pariri lill-gvern ukoll dwar the next phase
Ġifieri, as we go along. Aħna sa nibdew bliktar waħda li tagħti nifs. Ġifieri, il-kontijiet li jkunu jridu jħallsu n-nies fin-negozju. Meta inti neħħejtilhom dak il-pis tajthom nifs. Issa naraw it-tieni fażi illi mhix qed nitkellmu fit-tul, ġifieri il-ġimgħa d-dieħla sa naraw ukoll xedulu il-miżuri oħrajn. Xtaqt akka biex nsemmi xi ħaġa oħra tal-banek. Il-banek biex nerġa' nserraħ ras kulħadd li assolutament mhux dik is-sitwazzjoni qed niltaqgħu magħhom ta' spiss, anzi nixtieq nirringrazzja l-banek li qed ikunu receptive ukoll għal ċertu miżuri li fil-jiem li ġejjin ħankun qed inħabbru flimkien magħhom biex ikomplu jassistu ma' wkoll lin-negozju altru milli għandna sitwazzjoni bil-maqlub. Anke kif semmejt għaliex anke hemm ħafna likwidità wkoll fil-banek. Fuq kwistjoni ta' għajnuna differenti, kif qal Prof. Scicluna, dan huwa l-ewwel pakkett li indirizzajna l-bżonn neċessarju immedjat ta' likwidità. Fil-fatt ħajtħabbar ukoll telefon min-naħa ta' Malta Enterprise li hawnhekk nirringrazzjahom tal-ħidma kbira li qed jagħmlu sabiex minn nhar it-tnejn ħajkunu jistgħu wkoll jassistu b'informazzjoni kif ħankun qegħdin naħdmu. Ħajtħabbru wkoll miżuri issa eventwalment ftit tal-jiem oħra li jkunu qed jindirizzaw in-nuqqas ta' domanda. Minħabba ovvjament is-sitwazzjoni li qegħdin fiha nafu li hemm nuqqas ta' domanda u allura fil-waqt li daw jindirizzaw l-inkwiet ta' likwidità finanzjarja immedjata imbagħad it-tieni stadju huwa kif ħan indirizzaw dik il-miżuri li jindirizzaw id-domanda. Hemmhekk jidħlu miżuri u skemi oħra li tramita Malta Enterprise u entitajiet oħra possibilment ħankun qegħdin nindirizzawhom nħabbruhom fil-jiem li ġejjin. Prim Ministru, żewġ mistoqsijiet jekk tippermettili. Għandkom ħafna llum. L-ewwel waħda jekk u ħassirx inizjattiva nafu li hawn ħafna nies li forsi qegħdin ma jistgħux jmorru jixtru, ma jistgħux imorru jixtru ma personalment jew forsi ma jistgħux ilaħqu mal-ħajja. Jekk mhux tessirx inizjattiva forsi anke xi għajnuna biex dawn il-persuni jkunu jistgħu wkoll jaħsbu għall-affarijiet. It-tieni waħda hija li jumejn ilu f'kummenti ma' Television Malta l-eks deputat gvernatur Alfred Mifsud qal li daw il-fiscal buffers li tul is-snin tul daw l-aħħar 7 snin ta' attività ekonomika jistgħu jgħinu diffikultajiet finanzjarji. Però l-mistoqsija tiegħi dawn il-fiscal buffers se jkunu biżżejjed biex ma nidħlux possibilment riċessjoni? Forsi sa tirrispondi anti Ministru Scicluna. Ġebittina domanda l-Professur Scicluna u jiena wiġbek għall-ewwel domanda. Il-buffers nisperaw li ma naslux għalihom. Ġifieri il-buffers huma l-unemployment benefits, social security payments, etc. Imma qegħdin jeżistu fl-ekonomija tagħna. Aħna lissa qegħdin naċċelleraw il-faċilitajiet li hemm illum. Forsi ma nafx issemmitx, ukoll sa naċċelleraw ir-refunds mid-Dipartiment tat-Taxxa. Ħlasijiet li għandu jagħti l-Gvern. Dawna sa naċċellerhom biex inkomplu nżidu u ninġektjaw il-likwidità fil-pajjiż ħalli tkompli. Però għat-tieni fażi wieħed irid jara. Rigward is-servizz li saqsejtni, domanda tajba, servizz li fil-fatt nedejnih il-bieraħ stess, fej kellek is-servizz li kien ipprovdut lill-anzjani tagħna ta' tindif fid-djar u assistenza ġewwa d-djar. Dik il-parti tas-servizz ġiet sostitwita issa billi l-istess persuni li kienu qed jgħixu li qed jgħinu lill-anzjani issa se jkunu jistgħu jagħmluhom ix-xirijiet tal-ikel, tax-xorb, tal-mediċinali u naturalment irridu nibqgħu bħala stat ma nistgħux nibqgħu mhux ma nistgħux nibqgħu anzi ma nistgħux inkunu indifferenti għal dawk ir-realtajiet li qed jiżviluppaw man manu ma kif qed tiżviluppa s-sitwazzjoni. Għal daqstant iva, l-ewwel prijorità se tkun is-saħħa pubblika. Imma mbagħad li l-poplu jitħalla jgħix bl-aktar mod komdu, tranquill u normali possibbli. Jiġifieri aħna ma rridux immorru fl-estrem illi inġalu lil poplu jew jħossu soffokat jew jħossu imdejjaq ma rridux. Nifhem li hija ċirkostanza partikolari, ma jekk nibqgħu naħdmu bil-għaqal b'mod prudenti, b'mod kawt, b'mod responsabbli u preparat kif aħna l-inkonvenjent lil pubbliku se jitnaqqas bl-aktar mod possibbli. U għalhekk nerġgħu mmur lura li ma nixtiequx immorru lejn sitwazzjonijiet estremi li jġibu dwejjaq fil-poplu tagħna. Jien irid nara poplu li huwa kuntent li jibqa' tranquill, li jibqa' kalm, li ma jkollux biża', m'hemmx lok ta' biża', m'hemmx lok ta' allarm għall-awtoritajiet tas-saħħa li jafu x'qegħdin jagħmlu li għandi fiduċja sħiħa fihom jiena kalm fis-sitwazzjoni, kalm fil-waqt li qed attent, ħafna nafu x'qegħdin nagħmlu, nafu il-fejn sejrin għal daqstant nibqa' nappella lill-poplu tagħna illi jibqa' kalm, jibqa' tranquill
Minu meħtieġ li jmur għax-xogħol, min irid imur għax-xogħol, imur għax-xogħol il-ħajja tibqa' għaddejja, niftakru li l-ħajja tibqa' għaddejja wkoll. Wieħed ikun kawt, isegwi d-direttivi tal-awtoritajiet tas-saħħa. Sħabi jien naħseb huwa l-iktar perjodu li qegħdin naħdmu, mhux naħseb huwa żgur l-iktar perjodu li qegħdin naħdmu f'ħajjitna niltaqgħu ma' nies sabiex nisimgħu u nanalizzaw il-bżonnijiet tal-poplu tagħna, ma qed nagħmlu dan fil-waqt li qed nosservaw id-direttivi li qed jagħtuna l-awtoritajiet tas-saħħa. Kulħadd jibqa' b'saħħa tajba fi stat ta' saħħa tajjeb u nibqgħu mixin il-qudiem. Grazzi. Grazzi. Grazzi.